xi qabel ħalli Inselmu l-għomżinu għabu ma' shooter f'dan il-pajjiż tal-iċkafef. Xiex kafef? Sanajtlek. Iku kolkom xaħġa interessanti, ibatu għina fuq shooter@danosan.com. Xiex kafef? Kafef. Kaffi. Mela ma tismawx il-podcast, iktar podcast li jisimaw jaraw kull jħossu Chris. Għami. Tariki, għandu bil-rekord u koll, wieħed fi xċar, Riki dak tal-sidrija fani. Tal-ġrek, tal-ġrek. Għaxu Peppi għalu li tista' tikri mobile toilets bl-iskaffa. Għalix, ma ħatqot tamel kodba u Għax għal-min taf inti għal-min taf kollok l-iskaffa. Mux tambi għalix kaffe mġu. Biex jek inti taf inti kunem xkaffa għalek bdew jgħidu. Isma ħalli jgħamela jgħanbidlu. Għamlu bozza flok li xkaffa. U għahja jizidu l-mobile toilets. Għabduħ ma l-ilma. U kum kunem għatmu bizzejiet fl-attivitajiet. Taf darba taf xieġrali jgħanti. Ma nidħol naħseb kien xieħeb minn daw l-kunċert il-gbar. Nidħol laħam ċappa. Tajjeb kifet namel nindur kien 4 minni soħra mitlu fi. Xelt il-mobile u bxie mod ħarġna mit-toilet. Katakombi kienu daw. Katakombi. Jennaf. Isma mux għajabmu ta' veġaġa ġejtejja. Xammur. Kem kien bejn il-toilet? Kiena, Xammur u għan kompli nġbor xaħġa għal-ħbib tagħna ta' Puttino. Labu. U l-Labubu, nirringrazzjaw l-Labubu, iżdu nirringrazzjaw wis iktar l-Ġiljen u l-Zoe li jaffrun dawk il-basket affarijiet biex aħna nkun nistgħu nbiħħuhom u li kollu imur għal-Puttinu. Minn hawnhekk nistgħu ngħidu illi ġbarna is-somma ta' €400 li ħajjiżdiedu mal-€500 l-oħra illi diġà konna ġbarna jekk tiftakru tal-ger tal-ħamru niffirmat, daw l-400 ħajnaqdu ġifieri is-somma sissa li fil-bidu jekk tiftakru bdejna minn ftit cents jew ftit euros bin-nieqes, illum wasanna għas-somma ta' €900. Min xtara dak il-basket tal-Labubu ma xtaqx li għedinna minnu, xtaq jibqa' anonimu, ma xtaqx juri, allura ningrazzjawk ħafna iktar għaliex tajt il-flus ħadd il-Labubu illi it-tfal tiegħek xtaquhom, imma dawk il-flus ħajmorru issa għall-Puttinu. Aħna maħniex se nifqu hemmhekk, ħanibqgħu nippruvaw dik id-€900 inkabruha ħalli fl-aħħar mill-aħħar nagħtu kemm jista' jkun donazzjoni sabiħa lill-Puttinu. Jekk għandkom xi idea, toqgħodux tiddejqu. Jiena din il-ġimgħa ħankomplu niġbor. Bil-mot mixjien ħanajlek, ibqaw kunu ġenerużi u tuna l-affarijiet kif nistgħu nagħmlu lira. Għadzi taf xiex? Inħoss l-għandirat l-input tiegħi nerġa'. Tinżax. Le, ma tarax. Kif ħatat l-input tiegħek? Ħadd l-input tiegħi billi nixborlok id-donazzjonijiet b'mod diġitali. Kif? Għax issa possibbli, ħanorik kif. Ro, jiena ġejta għax għandi ħabib tiegħi qed jiġġerra u jaħdem kollox kiex. Smajt li jinkom għandkom sistema tajjeb bħala Missju Malta. Illi dis-sistema tista' b'mod diġitali tiġbru d-donazzjoni u xek. Iwa, wara tant snin nippruvaw naraw kif nistgħu naħdmu mħabba li l-contactless issa sar l-iktar ħaġa vijabbli. Allura anke ħad donations qed naħsbu għal contactless. Ġibna għandna l-magni, għandna machines apposta, għandna ir-rights hawn Malta minn kumpanija Ingliża fejn permezz ta' daw il-machines aħna llum il-ġurnata dawk il-collection boxes li jkun hemm fil-ħwienet ukoll nistgħu nibdluhom u nagħmluhom contactless billi persuna jafas l-ammont li jrid, hemm fixed amount, €2, €5, €10 kemm irid, u kull ma jagħmel jgħaddi l-kard jew inkella iktar easy il-mobile bil-wallet u nemmnu li permezz tagħha nistgħu wkoll inżidu d-donations. Imma daw ukoll huma available għal qaqdiet oħra, ġifieri għandna ammont ta' magni li jistgħu jinkrew billi nitkellmu magħhom naraw x'nistgħu nagħmlu l-ammonti li jridu u ngħidulhom l-faċilità kollha kif tista' taħdem. Imma ħajkolkom il-qudiem ukoll li anke dak li jkun jista' jekk irid jagħti iktar jew irid jagħti differenti minn dik. Il-machines li għandna bħalissa huma li tista' tpoġġihom fuq counter jew inkella tagħmilhom anke fuq stand kif għandna tagħna, però ftit tal-ġranet oħra jkollna l-handhelds li żommhom f'idejk. Ġifieri tista' tmur fuq xi ħadd jgħidlek jiena rrid nagħti €50, tikteb €50 hawn malajr u kull ma tagħmel tittebja biss. Daqshekk biss, sempliċi dik. La ddaħħal ismijiet la xejn, inqas komplikata. Forsi ma nibqax nisti ngħid Marelli kif m'għandi xejn.
Grazzi ta' proset. U Alright. dak kien kollox għallum, sinjuri. Jekk taraw xi ħaġa interessanti, ibatu winna biex ninvestigawha fuq shooter@danusan.com. Isma' naħseb ta' fejn ħakkun ibsa biex fl-Ewropa ddaħħal il-contactless. Fej. Iċ-Czech Republic għax daw ċekkijiet jagħmlu, fimt. Għara vela check void, inti da. Check void.